Sa minn żożiti ktieb favorit tiegħi fil-Bibbja huwa l-ktieb ta' Neħemija. Neħemija huwa ktieb fantastiku, huwa ktieb tar-riforma. Llum li qegħdin niftakru l-riforma tas-seklu 16, ħsibijiet marru lura għal dan il-ktieb, il-Lut alla kien ilu jwissihom permezz tal-profeti li jekk jibqgħu jabbandunaw ħajkollu ikeċċihom minn arthom. U finalment hekk ġara, Alla bagħat l-armata tal-Babilonja u qeret il-pajjiż u n-nies inġarru l-Lut, inġarru fil-Babilonja u Ġeremija qalilhom ħatibqgħu hemmhekk 70 sena. Wara li għaddew dawk il-70 sena, Alla reġa' ġabhom lura f'arthom fit-tlet gruppi kbar, wieħed minnhom taħt Eżra l-Qassis, u Neħemija wkoll kien wieħed mill-reformisti issa għandna bidu ġdid. Fis-seklu 16 ukoll Alla ta' bidu ġdid, nifs ta' arja friska lill-poplu tiegħu. Miġġub mill-jasar, però kienu dgħajfa, kienu ftit, u kif se nerġgħu lura biex insibu postna, biex ta' bilħaq nagħtu unur lill-Alla tagħna. Dan il-ktieb huwa gwida tremenda għalina li appuntu anke f'pajjiżna maħniex numru kbir, pjuttost numru ċkejken ħafna, illi rridu li x-xogħol t'Alla jsir bil-metodu t'Alla skont ir-rieda tiegħu. U qatt mhuwa faċli dan, frattant il-ktieb ta' Neħemija jgħallimna tremendament. Ħanaqralkom l-ewwel kapitlu biex nagħtikom il-bidu tal-istorja. Kliem Neħemija bin Ħakkalija issa ġara li fix-xahar ta' Kislew fis-sena 20 x'in kont fil-kastell ta' Susan illi Ħanani wieħed minn Ħuti u xi rġiel oħra waslu minn Ġuda u jien saqsejthom fuq il-Lut li kienu baqgħu ħajjin u li kienu ħelsu mill-jasar u fuq Ġerusalemm. Mela Neħemija kien għadu impjegat fil-Persja, tajjeb, iservi l-Sultan Artaxerxes, infatti kien il-koppir tiegħu dak li innawillu l-imbit, anke jittestjah biex jaru x'infalenat qabel ma jxorbu s-Sultan. Kellu impjieg importanti ħafna, stmat ħafna, u dana ġew xi wħud minn Ġerusalemm u saqsihom kif il-qagħda ta' Ġerusalemm. U qaluli dawk li baqgħu mill-jasar qegħdin hemm fil-provinċja fem kbir u fil-ħajb. Is-swar ta' Ġerusalemm imġarfa wkoll u bwieba maħruqa bin-nar. U ġara malli smajt dal-kliem illi qatt bil-qiegħda u bkejt. U għalejt għal ħafna jiem u somt u tlabt quddiem Alla tas-sema u għedt nitolbok omulej Alla tas-sema, Alla kbir u tal-biża' li ħares il-patt u l-ħniena ma' dawk li jħobbuh u jħarsu l-kmandamenti tiegħu. Ħajkunu widnejk issa attenti u għajnejk miftuħin biex tisma' t-talba tal-qaddej tiegħek li jien qiegħed nagħmel quddiemek hawn binar u bil-lejl għal Ulied Iżrael l-qaddejja tiegħek. Billi nistqar il-ħtijiet ta' Ulied Iżrael b'nubiet li aħna għamilna kontra tiegħek. Iva li jien u dar missieri għamilna. Mxejna ħażin wisq miegħek u ma ħarisniex il-kmandamenti u lanqas l-istatuti u l-ordinanzi li inti tajt il-Mosè il-qaddej tiegħek. Ftakar nitolbok fil-kelma li inti ordnajt lil Mosè qaddej tiegħek meta inti qed jekk jidimbu jien inxerridhom fost il-ġnus. Iżda jekk terġgħu lejja u tħarsu l-kmandamenti tiegħi u tagħmluhom imqar jekk ikun hemm minnkom imtarfin f'tarf ismewwiet jien niġmagħhom minn hemm u nġibhom fil-post li għażilt biex inammar ismi fih. Issa dawn huma l-qaddejja tiegħek, il-poplu tiegħek li inti fdejt bil-qawwa kbira tiegħek u bidek il-felħana. Omulej nitolbok. Ħajkunu widnejk attenti għat-talba tal-qaddej tiegħek u għat-talba tal-qaddejja tiegħek li għandhom għal qalbhom il-biża' ta' ismek u għat ir-risq lill-qaddej tiegħek illum. U għatih ħniena quddiem dar-raġel. Għax jien kont il-kuppir tas-Sultan. Roddu l-ħajm s-sir għaliex għal-kem
fl-istupidaġni tagħna, fl-injoranza u l-bluwa tagħna kapaċi nisvijaw, inti kapaċi treġġana lura. Hekk għamilt ma' Pietru, fittixtu wara li ċaħdek u stabilejtu, ġbartu lura fiħdanek u tajtu ministeru. U hekk ukoll mulej tagħmel magħna llum nies dgħajfa fina nfusna, iffortifikana fi bnek Ġesu Kristu sabiex nwettqu il-ministeru li inti tajt il-kull wieħed waħda minna. Tolbuk mulej biex narfu illi qegħdin ngħixu fi żmien kruċjali fejn nistgħu il-koll kemm aħna nkunu kollaboraturi għas-saltna tiegħek. Nixtiequha tinferex, nixtiequha illi tilħaq ħafna u ħafna nies oħra Maltin u barranin f'pajjiżna stess. Għalhekk nitolbuk mulej biex issa tagħtina fehma tajba fil-ħwejjeġ li se nisimgħu, għatina li l-qalb tagħna tkun minsusa, tkun affettwata bil-kelma tiegħek, ħataqa' il-kelma tiegħek bħal żerrija fart maħruta sabiex tinbet u tagħti l-frott tagħha 30, 60 u anke 100 skont il-qies tal-fidi li inti tagħti l-kull wieħed waħda minnha. Dan tolbu ħal ġieħ ta' ibnek Ġesu. Amen. Kif għattilkom il-ktieb ta' Nehemija huwa ktieb tar-riforma. Meta aħna ninsabu fil-stat ħażin, x'għandna nagħmlu biex nirpiljaw u biex ta' bilħaq nsiru dixxipli ta' stoffa, segwaċi illi ninarfu minn dak li ngħidu nagħmlu u hekk nagħtu ġieħ lill-Salvatur tagħna. Nistgħu nitgħallmu ħafna mill-istorja tal-Knisja fejn għaddiet il-qudiem għala saħbet ir-risq u fejn żbaljat x'ġara biex żvijat biex ħarġet il-barra mit-triq. Il-ktieb ta' Nehemija servina bħala ħanejdu hekk riċetta, bħala gwida tajba, gwida ta' erf mis-sema kif Alla reġa' irrestawra il-poplu tiegħu fl-antik. Illum il-ġurnata meta nsegwu din l-istorja ta' Nehemija illi meta sema il-bxara ħażina tal-Lut illi Ġerusalem kienet għadha ħerba, is-swar kienu għadhom mwaqqajn, beka, għala, iddispjaċih. Għandna bniedem wieħed li kien jimpurtaħ mill-poplu tal-Alla. Bniedem wieħed. Fis-seklu 16 Alla inqeda b'sempliċi patri Agostinjan. Illi tefalu fi qalbu dik ix-xrara illi kien jimpurtaħ min-nies. U ma xtaqhomx li jibqgħu ikunu delużi b'offerta ta' salvazzjoni bil-flus, bl-indulġenzi. Dik kienet ix-xrara illi kebset il-ħuġġieġa aktar quddiem. U f'Nehemija meta sema' din l-aħbar talab u meta ġitu l-okkażjoni ħa iċ-ċans illi jitlaq l-impjieg tiegħu imur Ġerusalem biex jibda din ir-riforma illi kienet tant urġenti u meħtieġa. Meta darba minnhom kien quddiem is-sultan u s-sultan raħ ħosbien, raħ mdejjaq u għallu x'għandek, x'ġaralek. Dan huwa nikket tal-qalb u għallu mhux bil-fors ja sultan. Għallu meta il-belt ta' missirieti, l-oqbra fejn hemm mitfuna missirieti hija ħerba u s-swar huma mġarfa u s-sultan għallu xi trid nagħmellek. U Nehemija reġa' talab f'qalbu dak il-ħin u mbagħad wieġeb is-sultan jekk jogħġbok, jekk tista' tibatni. U s-sultan kien dispost li jibatu. Eventwalment, Nehemija wara żmien sar anke il-gvernatur tal-Ġudea u taħt it-tmexxija li tiegħu naraw kif minkejja d-djufijiet anke tal-poplu Ludi li anke żbaljaw, reġgħu żbaljaw, tajb il-poplu Alla għadda l-qudiem. U allura meta infatti wasal Nehemija
mar jispezzjona swar, beda jara x'hemm bżonn isir u jmotiva anke lin-nies, speċjalment il-kbarat tagħhom biex jerġgħu jibnu swar mill-ġdid. Belt bla swar ma tiswa xejn dakinhar. Bis-swar hija belt kontenuta, belt imħarsa, belt protetta. In-nies jieħdu jilqgħu din il-viżjoni u inkredibilment il-swar ta' Ġerusalemm jitlestaw fit-52 jum. Proġett, intrapriża ta' bini, fit-52 finqas minn xahrejn il-belt saret ħadet forma ta' belt bis-swar madwara minkejja it-twaqqieħa ċajt ta' Samballat u Tobija u Geshem u l-Arab illi ġew biex ifixklu meta raw illi issa hemm xi ħadd illi jimpurtah mill-ġid tal-poplu tagħna. Hemm xi ħadd li jimpurtah. X-xitan jirvella meta hemm xi ħadd li jimpurtah, hemm xi ħadd li lest jieħu azzjoni. U allura dawn in-nies Geshem, Tobija u l-bqija jagħmlu rewwixti kontrih, jippruvaw ħamġulu ismu, iħajruh biex jiltaqa' magħhom għal laqa kieku llum insejħulha laqa ekumenika din. U għallilhom qed nagħmel xogħol kbir, ma nistax niġi nitkellem magħkom. Tfixklunix, għandna bniedem ta' viżjoni, bniedem illi jaf x'għandu jagħmel il għaliex Alla nkarigah f'dan ix-xogħol u ħadd ma kien kapaċi illi jiżvijah. Pruvaw ħamġulu ismu kif għadtilkom, però finalment imbagħad wara li lestew is-swar il-pass li jmiss kien illi jaqraw il-liġi talla, jaqraw il-Bibbja mqazza. Ma nistgħux aħna nagħmlu riforma mingħajr ma nkunu mitla tar-rieda talla għalina. In-nies jirrispondu bid-dmugħ hekk kif fehmu illi ta' bilħaq naqsuh il-Alla u naqsuh gravament. Jindmu u jirratifikaw il-patt ma' Alla anke bejniethom biex wedu li xulxin li ħajkunu fidili quddiem Alla tagħhom. Imbagħad il-swar ikunu dedikati u jibdew riformi anke inkwantu is-saċerdozju, it-tempju kien għadu qed jinbena, il-ħarsin tas-sibt u anke dwar żwiġijiet imħalta. Kollox beda minn xrara f'qalb bniedem wieħed, Neħemija, illi tkabset f'ħuġġieġa bħalma ġara fi żmien Luteru, bħalma ġara anke fi żminijiet oħra matul l-istorja imqanqla tal-Knisja matul il-żminijiet. Naraw illi il-riforma kważi dejjem tibda billi xi ħadd ikun imċaqlaq mill-imħabba. Alla jitfa' l-imħabba tiegħu f'qalb individwu illi dana mbagħad jieħu azzjoni. U ħanaraw bażikament 3 elementi importanti u essenzjali biex isseħħ riforma fil-Knisja u anke fil-pajjiż. Irid ikun hemm talb b'imħabba, mexxija bi pritkar u servizz b'ubbidjenza. Mhux 2 minnhom jew waħda minnhom, it-tlieta. Jekk taqra l-ktieb u tieħdu bħala messaġġ wieħed, dawn it-3 elementi jispikkaw ħin kollu b'xi mod jew ieħor qed tarahom. Talb b'imħabba, tmexxija bi pritkar, servizz b'ubbidjenza. Talb b'imħabba, talb b'konċernat. Mhux talb pappagallesk illi tallimtu meta kont għadek titrabba m'ommok u missierek. Talb imqanqal, talb dana sema l-aħbar fuq Ġerusalemm u allura kien jaf is-sitwazzjoni patetika li kienu fiha Lut u talab il-Alla, talab wara li sam u talab lejl u nar. Kienet talba kontinwa, talba pressanti fuq, talba urġenti. Fittex li Alla juri l-qawwa ta' drijaw. Mhux talba u tlaqt u nsejt kollox. Nsejt il-każ kollu. Le, hija talba ispirata mill-imħabba lejn il-wirt ta' Alla. Ntolbokom li Alla tas-sema Alla kbir u tal-biża li ħares il-patt u l-ħnina ma' dawk li jħobbuh jħarsu kmandamenti tiegħek, ħajkunu widnejk issa attenti u għajnejk miftuħa biex tisma' t-talba tal-qaddej tiegħek. Neħemija ried illi Alla jisimgħu. Minkejja l-fatt il-poplu ta' Alla abbandunah
Nehemija kien jaf li Alla tal-patt. Alla tal-patt. La darba sejħilhom, iva ddixxiplinhom, iva kastighom, bagħathom fl-eżilju hekk kien meħtieġ biex iġibhom f'sensihom. Difatt illut wara li ġew lura mill-eżilju, minn dakinhar quddiem qatt m'għamlu aktar statwi, qatt m'għamlu aktar ġbijat minn quxa, qabel kienu ħin kollu jaraw kif jagħmlu u jikkupjaw l-għadiet u l-vizzji idolatrużi ta' pajjiżi oħra. Il-lezzjoni ħaduha u eventwalment bdew jobdu ħilla f'dan ir-rigward ukoll. Talb illi anke naraw imqanqal f'postijiet stramani. Meta s-sultan saqsih x'għandek bżonn? X'għandek bżonn? Nehemija talab dak il-ħin stess. Immaġinaw, qiegħed quddiem is-sultan, forsi bit-tazza tal-inbit fidu, tajjeb, u jitlob il-Alla dak il-ħin. Dik insejħula talba ġakulatorja. Talba qasira, ma talba meħtieġa għal dak il-ħin, imbagħad informa lis-sultan dwar il-każ tiegħu. Għandna ħafna drabi oħra fejn naraw il-talb minn fom Nehemija biex Alla jisimgħu, biex Alla jagħti każ anke l-ġid li kien qed jagħmel. Nehemija kien konvint li Alla qatt jippremjah għal fedeltà u il-ministeru tiegħu. Tidher ukoll il-talb fil-talb meta iltaqgħu ma' oppożizzjoni. Naraw f'każ minnhom pereżempju huma u jibnu swar ġew jiddieħqu bihom. U qalu anke jekk Volpi jaqbad jiġri fuq is-swar tagħhom, anke jekk Volpi jiġri fuq is-swar tagħhom. Okay. Grazzi. Jekk Volpi jiġri fuq is-swar tagħhom, jiġġarraf. U naraw allura kemm kellhom isofru minn ħafna redikolaġni, anke darba għeddewhom bl-armi, tant illi baqgħu jibnu u bit waħda jgħidlek kienu qegħdin iżommu il-lanza u bit l-oħra l-kazzola biex ikomplu jaħdmu. Ma nistgħux naħduha letteralment, għax ma tistax taħdem hekk, imma kienu qegħdin jagħmlu żewġ affarijiet f'daqqa. Qassa kontra l-għadu u fl-istess ħin ifittxu illi jeħilsu x-xogħol kommess lilhom. Għandna mbagħad il-famuża laqgħa pubblika tat-talb f'kapitlu 9 ta' Nehemija. Il-kapijiet sejħu lin-nies kollha biex jinġabru fil-misraħ u hemmhekk talbu flimkien. Talba ta' għandima pratikament. Talba illi stqarrew il-ħtijiet tagħhom quddiem Alla. Jiena saqsi x'valur qed tara fil-laqgħa tat-talb li nagħmlu bejnietna kull ġimgħa. Hawnhekk naraw forsi raġuni għala maħniex qegħdin naraw din ir-riforma u dil-barka mingħand Alla, għax forsi maħniex nitolbuh mill-qalb bħalma għamel Nehemija. Meta titlob ġenwinament imbagħad impossibbli li tibqa' passiv. Ma tistax titlob u tibqa' ma tagħmel xejn. Ma tistax titlob u tibqa' bil-qiegħda meta taf illi hemm xogħol li jeħtieġ isir. Tieħu azzjoni, mhux vera, tieħu azzjoni. Hawnhekk naqraw illi meta wasalt Ġerusalemm jgħidilna wqgħat hemm 3 ijiem, imbagħad qom bil-lejl jien u ftit irġiel miegħi u ma għarraft il-ħadd dak li nebbaħni Alla tiegħi f'moħħi biex nagħmel għal Ġerusalemm. U lanqas bima ma kien hemm ħlief il-bima tiegħi. Ħareġ u jara x'hemm bżonn isir. U imbagħad kien kapaċi wkoll iqanqal lin nies oħra sabiex ilkoll flimkien jaħdmu għal ġid tagħhom infushom għall glorja ta' Alla. Mat-talb irid ikun hemm ukoll tmexxija bi prittkar jew aħjar
pritkar illi juri fuq kollox illi il-poplu huwa mmexxi minn Alla nnifsu. Mexxija bla kompromessi naraw kemm il-darba Nehemija illi naraw il-ħila tiegħu fit-tmexxija. Jien ngħidilkom dil ħaġa. Meta repitada tfittxuni ma ssibunix, araw li jkollkom mexxejja illi jirrispettaw il-kelma t'Alla u jgħaddulkom il-kelma safja t'Alla aktarx milli il-ħsibijiet ta' moħħhom, il-psikoloġija moderna jew kwalunkwe ħaġa oħra. Il-poplu t'Alla jinbena mill-kelma tiegħu. Iva, mexxejja illi jafu l-kelma, hawnhekk naraw il-Nehemija kemm mexxa lill-poplu mingħajr kompromessi. Naqralkom issa illi Sanballat u Geshem batu jgħiduli ejja ħa niltaqgħu flimkien f'xi wieħed mill-irħula fil-wita ta' Ono, iżda kienu jaħsbu biex jagħmlu l-ħsara. U battilhom messaġġiera jgħidu qiegħed nagħmel xogħol kbir u għalhekk ma nistax ninżel. Għax għaliex għandu jieqaf ix-xogħol waqt li jinnerkih u ninżel għandkom. Nehemija ma kienx lest li jagħmel kompromessi. Kien jaf illi xogħol huwa illi jimmotiva imexxi l-poplu biex iqum lura fuq saqaj. Ukoll tmexxija b'kuraġġ. Tmexxija b'kuraġġ narawha f'kapitlu 4 vers 14. U xejn rajt il-biża' tagħhom qomt u għedt lill-kbarat lill-uffiċjali u lill-bqija tal-poplu la tibżawx minnhom. Ftakru fis-sit, la tibżawx mill-ledawwa tagħkom, ftakru fis-sit li kbiru tal-biża' u tqabdu għal ħudkom, għas-subin u l-bniet tagħkom, għan-nisa tagħkom u għal djarkom. Mexxej tajjeb huwa mexxej illi jispira kuraġġ fi sħabu u wkoll kapaċi jikkonfronta id-deni, il-ħsara u kwalunkwe ħażen. F'kapitlu 5 vers 9 naqraw u qed ukoll mhux sewwa dak li qegħdin tagħmlu, qed ikellem lil sħabu l-Lut. Mhux sewwa dak li qegħdin tagħmlu, kienu qegħdin jisolħu lil ħuthom meta raw huma foqra, jgħidulhom interessi għoljin ħafna. Mhux sewwa dak li qegħdin tagħmlu. Mhux fil-biża' t'Alla tagħna għandna nimxu biex ma nkunux majrin mill-ġnus sedewwa tagħna. Hekk ukoll da kollu juri kif Nehemija kien qed imexxi b'afdar falla. Mhux bħalli kieku qiegħed fl-ogħla skaluna u ħadd ma jistalih. B'afdar falla. Araw kif di toħroġ minn kapitlu 6 vers 16. Fejdilna u ġara malli semgħu b'dan l-edewwa kollha tagħna li l-ġnus kollha ta' madwarna beżaw. U fajnihom kienu wisq avveliti għax għarfu li dan ix-xogħol sar bl-għajnuna tal-Alla tagħna. Dan ix-xogħol sar bl-għajnuna tal-Alla tagħna. U kif nistgħu niksbu din l-għajnuna? Billi nitolbuha. Billi nsegwu it-tmexxija għaqlija ta' nies li Alla ħatar fuqna biex imexxuna fil-mulaj u xvera. Fl-aħħar mill-aħħar mhijiex kwistjoni ta' nies donati jew prominenti b'influenza politika jew reliġjuża, l-element indispensabbli huwa il-kelma miktuba. Il-kelma miktuba. Mill-bidunet, mill-ewwel, it-tieni, it-tielet seklu jidher ċar mill-kitbiet tas Santi Padri, il-kitbiet patristiċi, illi l-ewwel insara kienu jemnu l-iskrittura biss. U dak kollu li hemm fl-iskrittura u xejn ħlief l-iskrittura. Dak huwa l-element indispensabbli. U allura fil-ktib ta' Nehemija naraw kif in-nies bdew jarfu l-importanza illi jsiru familjari mal-Bibja mqazza. X'fiha biex ikun nista' ngħixha, x'fiha biex ikun nista' nobdija. Kapitlu 9 u vers 3 fejn naraw miġburin il-kol flimkien jgħidlek illi raw fi ktieb il-liġi tal-mulej tal-Alla tagħhom minn 4 waħda tal-jum. U minn 4 waħda kienu jistqarru u jagħtu qima lill-mulej lill-Alla tagħhom. Għax meta inti taqra l-iskrittura kif għandu jkun hemmhekk ukoll bil-forsi bda taraf fejn nista' nikkorreġi ruħi, fejn nista' ninbidel, fejn nista' jiena
nistqar ħtijieti lill-mulej. L-Iskrittura tesponina, l-Iskrittura tikxifna ma mhux biex tavvelina, biex nfittxu il-fejqan mingħand Alla tagħna. Ukoll l-Iskrittura illi kienet infissra, u din hija waħda mill-barkiet kbar ta' żmien ir-Riforma. Il-nies kienu qed jisimgħu l-Iskrittura moqrija bil-Latin fil-Knisja u ħadd ma kien jifhem xejn. U l-Quddiesa kienet bil-Latin u ħadd ma jafx qed jiġri. Poplu miżmum fl-injoranza. Hawnhekk naraw illi meta ġemgħuhom biex jaqraw l-Iskrittura flimkien, l-Iskrittura kienet infissra. Kapitlu 8 vers 8. U hekk raw biċċa fi ktieb il-liġi talla u taw it-tifsira u fehmu lill-poplu dak li nqara. U dak huwa propjament illi aħna nagħmlu regolarment minn ħadd għal ħadd. Il-Vanġelu ta' Mattew naqraw porzjon episodju wieħed infehmuh. Jekk inti kultant taqra tiġri l-Iskrittura ma tħalli ebda effett. Trid tkun applikata, trid tkun infissra u applikata għal każijiet tagħna fis-seklu 21. Illum ħasra illi ħafna knejjes evanġeliċi illi suppost jafu aħjar warbu l-pulptu miċ-ċentru, il-pulptu tkun fiċ-ċentru. U minfloku x'għamlu? Ħafna minnkom tafu, għamlu palk. Flok pulptu għamlu palk. Flok il-kelma tal-mnedija proklamata b'awtorità, l-nies jiġbruhom biex joffrulhom reċta. Imma ir-reċta kienet ilha ssir għal ħafna sekli. Anke Voltaire qal illi quddiesa hija l-operetta tal-fqar. Illa għaliex meta tmur quddiesa fi knisja tradizzjonalment kattolika, tara illi l-ġmiel tal-arti, il-disinni, kollox huwa estetiku, kollox huwa intenzjonat biex idaħlek f'atmosfera ta' dan huwa li aħna se noffru lill-mulej. Mill-opri ta' jdejna, mill-immaġinazzjoni tagħna. Ħasra li l-knejjes, ħafna knejjes protestanti qegħdin jaqgħu fl-istess bal ta' qabel ir-riforma. Flok il-kelma kritkata qegħdin noffrulhom reċta bil-istrumenti tal-mużika, isek sejjer disco, orkestra. Dana il-ktib ta' Nehemija jikkorreġina minnu għaliex meta lill-protestanti neħħilhom il-Bibja miċ-ċentru, ir-reliġjon tagħna hija reliġjon tal-ktieb. Full stop. Reliġjon tal-ktieb. Dak li hemm fil-ktieb qaddis nilqawh, nemnuh u nipprattikawh. Dik hija l-mira tagħna. Dak li mhux inwarbuh. Neħħilhom il-Bibja miċ-ċentru u l-protestanti jsiru patetiċi. Jsiru nies tad-daħk, nies komiċi li d-dinja tad-dina biżmien u bir-raġun. Meta il-protestanti jżommu bħala l-fus ta' kollox, il-Bibja, nirringrazzjaw il-mulej, meta il-protestanti jżommu il-Bibja bħala l-fus ta' kollox, ta' ħajjithom, tal-qima tagħhom, tas-servizz tagħhom, isiru forza tremenda u irresistibbli. Forza tremenda illi ħadd ma jistalihom. Tant illi isiru mibgħuda għalhekk naqraw il-ħafna martirji illi soffrew il-protestanti mill-bidu għax ma kinux lesti illi ċajqlu pulsir wieħed mill-fedelta tagħhom lejn l-Iskrittura Mazza. Il-diżastru u l-eżilju ta' Iżrael biex imorru lura għal każ ta' Nehemija. Għaliex il-poplu Ludi li kien poplu fi żmien David u Salamun, poplu kbir, poplu imbierek mill-mulej, fart nixxi l-ħalib u l-għasel.
Għaliex soffrew l-eżilju, għaliex Alla kaċċihom mill-art, għaliex l-art literalment besqithom, hekk tgħid l-iskema, besqithom mill-art. Għaliex traskuraw l-Iskrittura. Mosè kien qalilhom, barkiet għalikom, dawn huma l-barkiet għal dawk li jżommu sħiħ mal-mulej u ma kelmtu. Ma dawn huma s-saħħtiet għal dawk li abbandunaw il-mulej. Il-profeti wessewhom persistentament, xorta baqgħu websu rashom, finalment id-daqqa tal-kundanna kellha tinżel fuqhom. U hekk ġara wkoll fil-Knisja. L-istess storja rrepetit ruħha fil-ġraja tal-Knisja. Naraw kif il-Knisja meta daħlet fil-Medjuevu, il-Bibja saret minsija. Minsija, ħadd ma jaf xejn fiha, tradizzjonijiet galor, tant illi s-seklu 14 Boccaccio l-ewwel darba illi sejjaħlu il-kaptività Babilonjana tal-Knisja. Lex imqar il-papiet kienu flar stadju tagħhom, ġrajja fejn kien hemm mhux papa wieħed, tnejn jiġġieldu bejniethom jistħtu lil xulxin, tlieta, anke erba', anke Papa Mara jgħidu, Papa Ġoanna. Illi hija storja tal-mistħija. Għaliex? Għax flok ma l-Iskrittura kien qed tiggverna l-poplu, nies arroganti u kburin ħadu rridni f'idejhom biex imexxu skont kapriċċjhom u skont l-ambizzjonijiet ta' ruħhom. Il-kaptività Babilonja tal-Knisja meta l-papiet għattaw prattikament 70 sena jgħixu f'Avignon il-sira tas-Sultan ta' Spanja. Storja tal-mistħija, storja ta' għajb, storja illi ma tiħqas biss tieħu pjaċir taqra. Għaliex tajt imma possibbli il-poplu Alla kapaċi jereq f'dak il-ħama, f'dik il-korruzzjoni, f'dak it-taħsir. Frattant Alla oġbu fis-seklu 16 permezz ta' nies maħtura. Luteru, Calvinu, Zwingli, Knox, Cranmer, Latimer, Ridley, Bucer, Okolampidius. L-lista hija interminabbli, nies f'kull pajjiż Ewropew illi ollew l-istandard tal-Iskrittura u għalu Alla jmexxina. Mhux il-Papa ta' Ruma. Illi il-kolb fejn waħda oddewh bħala l-Antikrist. Il għaliex qed jieħu r-rwol ta' Kristu. It-tielet element essenzjali għar-riforma. Tal-bimħabba tmexxija bi plitkar. Servizz b'ubbidienza. U hawnhekk fejn għal darb'oħra nitlu aħna il-kol kemm aħna. Rridu neħilsu minn din il-pjaga illi insofru minnha. Illi naħsbu jew nassumu li x-xogħol tal-Knisja ħajsir minn nofsu żgħana nies biss. Ma jistax ikun. Il-ġisem huwa wieħed, għandu diversi membri, mhux kollha jagħmlu l-istess funzjoni għal ħares, imma l-koll flimkien il-ġisem jikber b'kull sem illi kull parti tissupplixxi. Jiena nagħti dan is-sem, inti tagħti dak is-sem, il-koll kemm aħna naraw in-nies illi ipparteċipaw f'din l-intrapriża li jibnu s-swar ta' Ġerusalemm. Xi ħaġa mill-isbaħ li hemm fil-ktieb ta' Neħemija illi għandna 4 listi twal ħafna ta' nies, ismijiet ta' nies. Tieħu pjaċir taqrom. Ħafna minnhom ismijiet strambi għalina, però jekk xejn tinduna kemm Alla iħares lill-individwu, jistma' lill-individwu u japprezza l-ħidma tiegħu. Japprezza l-ħidma tiegħu. Isemmihom bisimhom. Immaġinaw illi probabbli Neħemija kien dak li kiteb dan il-ktieb u nnifsu kitbu u niżillek ismek bħala wieħed mill-partiċipanti biex il-poplu tal-Alla jkun restawrat għal ġieħ li kellu qabel. Hawnhekk għandna allura sejħa u attenzjoni fuq l-individwu. Tintilifx fil-folla. Uri, żviluppa, ħaddem id-doni tiegħek. Tgħidli x'inhu mad-doni tiegħi? Well, għamel dak li inti tajjeb li tagħmel fih. Xi soltu taħseb li inti tajjeb fih, ħaddmu għal bqija tal-taħutek.
U hemmhekk Alla jibda jurik x'inhuma prattikament id-doni tiegħek. Alla ma jridx one man show. Iva Nehemija kien l-eroj li ħanejdu hekk beda dan ix-xogħol ġdid, però ma setax jagħmlu waħdu. Ma setax jagħmlu waħdu. Evalwa s-sitwazzjoni waħdu ma mbagħad fittex l-għajnuna ta' sħabu biex jagħmlu il-kol flimkien. Toġobni kif dik huma u jibnu allura f'nofs il-proġett tagħhom jgħidlek li dawk li kienu jibnu s-sur u dawk li kienu jerfgħu it-tabijiet ma dawk li kienu jgħabbu kienu jaħdmu x-xogħol bit waħda u flit l-oħra jżommu s-sejf. Jaħdmu bit waħda jżommu s-sejf. Spurgeon fis-seklu 19 għamel ħafna snin li joħroġ rivista semmija Sword and Trowel. Trowel hija kazzola. Sword għandek is-sejf u l-kazzola. Is-sejf biex taħsas kontra l-għadu, rridu naqassu kontra Satana u t-tiġrib tad-dinja, kontra l-passjonijiet tagħna nfusna rridu nżommu għassa stretta, viġilanza kontinwa. U fl-istess ħin bil-kazzola biex nibnu. Għaliex il-Knisja, il-Bibja tiddeskrivija bħala t-Tempju tal-Ispiritu Santu. U mhuwiex denju li jkun hemm mqar kantun wieħed li mhux postu. Il-koll kemm aħna, ġebel ħaj, li qegħdin nibnew bħala tempju imqaddes għal Mulej. L-avversarju kif għattilkom l-Arab, oħrajn, Sanballat, Geshem, kienu qegħdin jippruvaw ifixkluhom, jintimidawhom, jgħajruhom, jedduhom, jikkompluttaw kontra tagħhom, u prattikament illum x'jagħmlu kontra tagħna. L-istess ħaġa. Satana huwa inventiv sa ċertu punt. Meta kollu jerġa' jirrepeti l-istess tattika matul il-żminijiet. Waqqgħuna ċajt daqshekk. Aħna nafu li din nagħmlu xogħol kbir Mulej. Ninsabu f'patt sagru miegħu illi jeħtieġ inkunu fidili lejh akkost ta' xtajt id-dinja, akkost tal-opinjoni tal-infidili kontra tagħna. Aħna nafu li fejn Mulej qed jibni l-Knisja tiegħu Ġesu qal jiena se nibni l-Knisja tiegħi u l-xtabi tal-inferm mhux se jkunu kapaċi jipprevalu jew jelbu kontra tagħha. Fejn Mulej jibni l-Knisja hemmhekk ix-xitan jibni kappella. Hekk qal Luteru. Fejn jinżera l-qamaħ tal-Vanġelu x'jiġri wkoll? Tinżera s-sikrana. Dejjem l-istess storja. Fejn hemm profeta t'Alla x'hemm ukoll ħafna profeti folozz li jippruvaw ifixklu. Fejn hemm l-Ispiritu ta' Kristu hemm ukoll l-Ispiritu tal-Antikrist. U għalhekk irridu fermezza, fiduċja f'Alla, nkun lesti li nobdu u nobdu anke meta jiswielna, mhux nobdu meta komdu għalina. Nobdu anke meta jiswielna. Meta jiswielna mill-ħin tagħna, meta jiswielna mill-but tagħna, meta jiswielna mill-konvenjenza tagħna. Il-koll flimkien kapaċi nagħmlu eġubijiet. Fil-ktieb ta' Nehemija naraw kif iva kienu lesti li jobdu ma jirrepetux l-eltijiet żbalji tal-immoddi billi qalu nagħmluha bliġi għalina u nitabbew biħlas it-tielet waħda ta' xekel fis-sena għas-servizz ta' dar Alla tagħna. Ma rridux li t-tempju t'Alla, tajjeb it-tempju fejn Alla qal id-dar tiegħi tissejjaħ dar tat-talb. Dar tat-talb. Illi dak it-tempju jerġa' jitħarbat, jerġa' jaqa' fit-traskuraġni. Ġesu kellu wkoll jikkoreġu lin-nies ta' żmienu. Allora intu għamiltu minn tat-tempju qar tal-ħallelin. Taraw kif l-istorja dejjem tirrepeti ruha, li dejjem l-istess żbalji. Flok ma il-fidi tagħna qiegħda timbuttana l qudiem biex nħobbu l-Alla b'qalbna kollha b'ruħna kollha u lill-proxmu tagħna bħalna nfusna. Naraw min ħansibu fuqna biex jisloħna, biex jieħu mill-finanzi tagħna ma' skopijiet ħżiena. Skopijiet ħżiena. Tkun ukoll obbedjenza fil-li l-Alla nagħtuh il-ħin tiegħu. Hawnhekk naraw kemm hija prominenti il-fatt illi l-Lut kienu ukoll laxki fl-osservanza tas-Sibt. Meta Alla qalilhom ftakar fihom is-Sibt biex tqazzu, 6 ijiem taħdem.
u tagħmel xogħol kollu tiegħek, imma fis-seba' jum strieħ. U naraw illi anke llum qegħdin imbagħtu minnha din. Jum il-mulej, insejħulu, jum il-mulej, jum id-dedikat għall-mulej. Fejn niftakru fil-sakrifiċċju uniku tiegħu għall-maħfra tagħna, il-qawmin glorjus tiegħu, u forsi xogħol minna wara nispiċċaw hawnhekk il-bqija tal-ġurnata għaddawha b'mod xejn utli għas-saħħa ta' ruħhom. Ebda qart tal-Iskrittura, ebda talb. Meta hija mogħtija din il-ġurnata biex aħna nissaħħu, niġġeddu spiritwalment fil-preżenza tal-Alla u nifirħu fih. Nehemija kellu jikkoreġihom. Imbagħad ħatta mal-kbarat ta' Ġuda wettilhom x'ħażenu dan li qegħdin tagħmlu tniġsu jum is-Sibt. Mhux hekk għamlu mis-sirjietkom u Alla tagħna ġie fuqna u fuq dil-belt il-ħsara kollha. Tridu intom iżżidu l-għada fuq Iżrael billi tniġsu s-Sibt? Għax anke s-Sibt kun qegħdin iġorru il-tabijiet tal-merkanzija minn barra u ġewwa Ġerusalem. U Nehemija kellu jikkorreġihom. Ma jistgħux nirraġunaw l-aħwa li jiena il-ħin tiegħi huwa kollu għall-mulej. La ibda uri fid-dar illi onora il-jum is-Sejt. Onorah kif għandu jkun. Onorah. U hemmhekk imbagħad tkun tista' tgħid li iva ta' bilħa bdejt biex tweġġaħ lill-mulej Alla tiegħek. L-aħwa ftakru f'dawn it-tlet punti. Ma nistgħux naffordjaw illi ħalluhom jaħarbulna talb b'imħabba. Talb persistenti, talb fiduċjuż, imqanqax nafu li iva għatem x'issewwa, għatem x'nistgħu nimmiljoraw, x'nistgħu ntejbu. Talb b'imħabba tmexxija bi pritkar. Meta nżommu sħiħ mal-prinċipju li Ġesu nnifsu saħaq fuq sola Skriptura. Ovvjament Ġesu ma sejħlux hekk, ma kienx jitkellem bil-Latin. Imma l-prinċipju hemm kien. Meta l-Fariżej qalilhom intom qed iġġibu xejn il-kelma tal-Alla bit-tradizzjonijiet tagħkom. Sewwa qal Iżajja fuqkom ipokriti. Meta wieħed iwarrab il-kelma tal-Alla biex javvanza l-idejat tiegħu. Il-deġenerazzjoni, it-taħsil tal-Knisja ikun ilu li beda. Talb imħabba tmexxija bi pritkar u servizz b'obbedjenza. U l-onur tagħna li aħna nservu lil dak il-Salvatur kbir li ħelisna mill-madma tad-dub sabiex iva nkunu kapaċi inservuh mingħajr intimidazzjoni ta' xejn il-jiem kollha ta' ħajjitna.